L-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Opera in the Capital se jirritorna f'Misraħ St. George għar-raba' edizzjoni tiegħu bil-fuġijiet sbieħ ta' Nadia Vella, Ellen Xiberras u Cliff Zammit Stevens. F'masterclass ma' Malika Bunker waqt il-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta, il-kittieba Ingliża se tiggwida lill-parteċipanti fil-kitba tal-poeżiji awtobiografiċi bħala mezz ta' kif wieħed jarex għall-memorji tiegħu. Waqt l-istess festival se jiġi organizzat ukoll park ħieles miftuħ għal kull min jixtieq jaqra, jirrakkonta, jesebixxi jew idoq xi xogħol oriġinali quddiem udjenza. Carmen, film imnebbaħ minn stejjer veri li seħħew f'Raħal Malti, jisplora r-relazzjoni tal-protagonista magħha, il-qassis tar-raħal u l-vjaġġ ta' tiġdid ta' ħajjitha.